Eżis semmija nilqawkom għal programmi ieħor taħt il-qoxra preżentat minni Rachel Degwara imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum magħna għandna lil Edward Malija, astrofiżiku rtirat u ex-kap ta' skola. Edward kien minn ta' quddiem fil-battalja ambjentali ewlenin f'Malta, fil-passat u kemm fil-preżent. Edward Malija gradwat fil-fiżika u l-matematika u mar joqgħod Oxford għar-riċerka dottorali. L-ewwel żjarat tiegħu f'Kalabria kien fuq xogħol volontarju f'kampijiet ta' Roma u f'sabborġi tar-Reġjo di Calabria u Melito Porto Salvo. Illum ħanitkellmu fuq il-ktieb tiegħu The South Country Journeys in Calabria, ippubblikat fl-2019. Din il-pubblikazzjoni hija rendikont li jkopru perjodu ta' aktar minn 40 sena tal-pellegrinaġġi tal-awtur u tfittxija tar-ruħ tiegħu permezz tal-ġeografija, l-istorja, l-kultura tagħha, l-politika, il-bidliet u n-nies tagħha. Iktar minn 200 ritratti jikkumplimentaw dan il-ktieb. Tajjeb ngħidu wkoll li dan l-istess ktieb reġa' ġie ppubblikat minn pubblikatur Taljan din is-sena fl-2021. Edward, nilqawk magħna fil-programm, kif inti? Jiena? Kif qed tarani? Xi qed bisħana. Edward, probabbli ħafna huma familjari miegħek bħala kellim dwar kwistjonijiet ambjentali, però ftit snin ilu ippubblikajt ktieb forma ta' travelogue fuq suġġetti ieħor għal qarbek ir-reġjun tan-nofsinhar tal-Italja, il-Kalabria. Kif semmejna ftit ilu dan il-ktieb jiġbor l-osservazzjonijiet tiegħek mill-vjaġġi li għamilt f'dan ir-reġjun fuq medda tal-fuq minn 40 sena. Kif beda l-faxxinu tiegħek b'dan ir-reġjun? X'kienu r-raġunijiet li żort tal-ewwel darba u għala bqajt irritorna? Madwar frar 1967 fil-fatt nikkorrispondi ma' Danilo Dolci. Ma nafx hekk qatt smajt bih. Danilo Dolci kien persuna Taljana minn naħta fuq tal-Italja li mar saqallija u kien jaħdem hemm man-nies fqar ħafna, bdiewa ħafna minnhom Palermo. U kont qiegħed nistaqsih jekk nistax imur naħdem għal perjodu miegħu, però li ġara hija li rrid żmien twil wisq u kondizzjonijiet li jiena ma stajtx naqdi, però ftit wara li waqaft minna, rajt nara l-Ingilterra, rajt f'gazzetta Maltija li kien hemm grupp ta' Maltin calling themselves Voluntary Service Overseas li kienu se jmorru fis-sajf għal perjodu relattivament qasir ta' ġimagħtejn jew forsi 3 ġimgħat biex jagħmlu xogħol il-Kalabria ma' l-ewwel kliem kien ma' komunitajiet ta' Zingari fil-Reġġo Kalabria. Korrispondejt magħhom, irranġajt li għas-sajf ninżlu jiena u l-mara u ġa kienna tifla minn għalija kif tikar sewa vaganza qasira relattivament Malta. U għad li l-mara u t-tifla għadu Malta mal-ġenituri tiegħi jiena mort ma' dal-grupp il-Kalabria. Dik kienet l-ewwel darba, dawna baqgħu komplew s-sena ta' wara u s-sena ta' wara fil-fatt jiena kont qiegħed noqgħod l-Iżvizzera. Għaliex kont qed naħdem f'osservatorju l-Università ta' Oxford kellu l-Svizzera. Allura rġajt għamilt l-istess ħaġa, nżilt mill-Svizzera biex rġajt inaqat mal-Maltin għal periodu ieħor, rġajt għamilt l-istess ħaġa u mill-istess post fil-1969. Fil-1970 minix ċertek kienux ser jimorru imma ġara illi il-perjodu ta' xogħol li kelli l-Iżvizzera kien se jispiċċa. Il-mara kienet pregnant bit-tielet baby li kien se jkollna u allura mill-Iżvizzera meta spiċċali x-xogħol mal-Università ta' Oxford, xorta kont se nirritorna l-Oxford lura, imma
Inżilna l-ewwel Malta biex il-mara jkollha l-baby Malta. Pero jiena nżilt mal-mara u żewġ tfal li kellna diġà sa Ruma, ħadthom f'Fiumicino, poġġejtu fuq l-ajruplan, u mbagħad bqajt nieżel waħdi il-Kalabria. Ma d-darba mhux biex naħdem ma ħadtu ma xejn biex nagħmel passiġġata qasira f'postijiet li kont mort qabel u postijiet li ma kontx mort qabel, eċetera. U dik kienet l-ewwel ingaġġ aparti minn dak ix-xogħol mal-post ismu Kalabria. U għalfej bqajt irritorna? Issa, wara dak ir-riżultat ta' dak l-ewwel insomma biex ngħidlek mixja dawra li kienet tista' tgħid kollha in-naħa t'isfel tal-Kalabria Aspromonte bażikament. U n-nies li ntqajt magħhom sempliċement qed beda interessani u sibt xi okkażjoni sibt skuża fil-fatt li meta kont qed imur naħdmu ma' Zingari, għamilt numru ta' ħbieb Zingari, minnhom kienu niżżar 12, 13, 14 sena. U darba f'konverzazzjoni ma' wieħed minnhom, għaddit kelma nerġa' niġi insomma, u ma tal-persuna mirakolosament kważi li kienu l-iskola u li kien mhux ħażin ġifieri anke fl-iskola, bqajt nikkorrispondi. U sena wara din il-mixja għaddili minn rasi, ktibtlu u trat ħares nixtieq niġi nerġa' niġi hemmhekk is-sajf fil-Kalabria. Però di darba nixtieq nagħmel dawra. Però nixtieq nikri ħmar, ma nafx inġor fuq dari fis-sajf, eċetera, eċetera. Ma dak il-blura għalli sina mis-Sirja li kien joqgħod mhux Reġġo Kalabria, ma kien joqgħod fuq il-kosta. Inti tilgħu fuq il-bot minn Reġġo Kalabria. Għalli mis-Sirji qiegħed hemmhekk ma' ommi u żewġ tibniet ħuti. U għandu mill-inqas tliet teħmir. Għandu mnej jkun interessat. Korrispondejna ftit ieħor u allura jiena ftemt li mmur nfittex il-missier dal-persuna fis-sajf. Sentej wara l-ewwel mixja. Mort infittxu, ma sibtux, saqsejt l-awwelin u fl-aħħar kien hemm gozz tfal mhux Zingari imma Kalabriżi u għad minnhom ta' qed ifittex iż-Zingaru. Lu-Zingaru. U ħaduni fej kien joqgħod Lu-Zingaru. Sibtu ġifieri fl-aħħar? Sibtu. Tkellimna paċina tani niekol għal-ofsenar, eccetera. U mbagħad ġejna ftehim. Għandu ħmar, ħadni fil-da, orini żewġ teħmir, wieħed insomma kien f'siktu sewwa, l-oħor kien xi ħakka, aqqas kellu nagħal illi mhux idea tajba biex timxi bih meta ma jkollux nagħal. Però għalli għatlu, kif se nagħmlu? Bil-Malti, xejn il-Malti tiġġebbed u fl-aħħar insomma ftemna somma illi fil-fatt. U issa għalli, all right, ma issa se tiġu minnaw, għalli fejn sejjer. Għatlu bej wieħed u ieħor
Issa minnaw nitla xej il-ġewwa fil-muntani u niqpa nieżel sax-xatt fej kont ħdimt qabel ma' Zingari Melido Porto Salvo. Għalli, tajjeb, famus. Għalli, emmek ma' Zingari Melido Porto Salvo hemm ħija. Mela, li għandek tagħmel hija, meta tasal hemm. Mur il-post għalli taf fejn hu l-post inti ovvjament diġà kont hemm. U ħalli l-ħmar ma' ħija. Għadlu għarajt. Namlu għek. U tlaqna minn hemm. Dika kienet it-tieni mixja. Marret più o meno buċċilġid. Irnexxieli finalment. Kombinazzjoni meta wasalt Melido Porto Salvo intqajt ma' nies Taljani li kont nafu meta konna qed naħdmu ma' Zingari, daw kienu studenti imma minn l-Italja ta' fuq. U għallu li hawnhekk il-kamp, u għallu li u fil-kwarta ħattejt kollox, għallejt il-ħmar miegħu u rkibt it-trejn u ġejt lura Malta bil-vapur. Forsi jaftit ta' sorpriża għal min ma jkunx konxju iżda dan ir-reġjun li forsi nassoċjaw mal-baħar u l-kosta huwa pjuttost muntanjuż u miksib ħafna foresti. Għal min forsi mhux mitla mar-reġjun u l-ġeografika tiegħu, kif tiddiskrivih jew taqsmu fl-aspetti differenti? U għat irid jiftakar ħaġa daqsxejn stramba. Nitkellmu fuq l-aħħar biċċa tal-Italja. L-Italja taf kif inhi bħala żarbud u bit-takkuna. Issa, il-fatt huwa li l-Italja veru li ġejja fuq Lombardija, l-Appennin, Ruma, eccetera, tieqaf kif più o meno kif tibda il-Kalabria. Wara kif tidħol il-Kalabria u hemmhekk jispiċċaw il-muntani li jgħidulhom propju l-Appennini li huma muntani li huma tal-istess materjal bħal mija Malta limestone. Ġabet tal-Franka jew ġabet tal-Qawwi u li trid. Ma dik kollha hija magħmula mill-kalċju bażikament. Però il-biċċa l-oħra hija biċċa art li forsi 20 jew 30 miljun sena ilu kienet fil-fatt viċin il-Gżajjer Baleariċi dak iż-żmien. U ġiet minn hemmhekk l-isfel u weħlet ma' l-aħħar tal-Italja veru. Jiġifieri, kemm ta' Zarbuna u l-takkuna ta' Zarbuna u kemm il-ponta ta' Sieq, dawk huma ħaġa differenti. U allura jiġriek illi il-Kalabria l-Italja veru, il-Kalabria veru, hija mundanjuża u anki x-xatt u mundanjuż. Però meta tibda mbagħad il-Kalabria l-oħra l-ġdida biex li ġiet minn hemm, il-blata hija differenti. Għalkemm iċ-ċentru u niżel l-isfel u muntanjuż, il-muntanji huma iżjed baxxi u inqas puntati għaliex il-materjal huwa granit u granit bil-xita u bida jibda jinħela. Però allura inti għandek mela
fuq net il-Kalabria montani. Hemm biċċa żgħira tinżel fuq in-naħa tal-punent hija l-istess dik il-qadima, allura montani għolin ukoll. Però mbagħad fejn ġonġi u l-ġonġatura hija xarb ħafna. Infatti, illum tista' tmur post fix-xatt in-naħa ta' fuq tal-Kalabria. Ix-xatt tal-punent minn hemm taqbad triq li ddaħlek ġewwa u di triq tgħaddik minn pass fil-muntanji li huwa eżattament fejn il-Kalabria l-qadima tmiss il-Kalabria li ġiet minn naħa ta' Spanja. L-oħra, il-fatturi ieħor li influenza l-Kalabria ħafna huwa il-fatt illi naħseb għandrek bl-Ingliż għax ma nafx kif ngħidha. Mhux problema. Il-linja fejn ġonġu iż-żewġ pjatti wieħed tal-Afrika u wieħed tal-Ewropa jgħaddi minn bejn ġifieri wieħed tal-Afrika u wieħed tal-Ewropa Sqallija u aħna qegħdin fuq il-biċċa tal-Afrika. Kalabria u l-Italja fuq il-biċċa tal-Ewropa. Il-ġonġatura bejniethom tgħaddi bej Messina u Reġġo Kalabria. U din il-ġonġatura li qiegħda qed tiċċaqlaq hija l-kawża tal-fatt li fil-Kalabria jagħmlu ħafna terremoti. U terremoti qawwijin talment li ħafna drabi bidlu il-kampanja, niżlu montanji, waqgħu hekk, żviluppaw xquq, eċċetera. Dik hija ħaġa oħra illi iffurmat di sitwazzjoni ta' xatt veru estensiv, partijiet minnu għandu l-muntanji minnaw ma fuq naħa tal-Jonju iktar hemm beaches u baxxi u affarijiet hekk. U mbagħad żewġ tipi ta' muntanji. Il-muntanji ta' fuq huma iżjed għoljin u iżjed ippuntati u l-muntanji ta' nofs u ta' isfel li huma iżjed insomma. Tema li toħroġ mir-rakkont tiegħek hija l-bidla u l-iżvilupp fil-Kalabria mill-ewwel vjaġġi tiegħek sal-lum iseħħu bil-mod u dan għandu elementi pożittivi iżda f'reġjun b'numru ta' sfidi soċjali fih in-negattiv tiegħu wkoll. Dan is-sejf smajna ħafna dwar in-nirien li ħakmu ħafna mill-foresti u waħda mill-affarijiet li laqtuni hi f'waħda mill-ewwel żjarat li għamilt inti u titkellem mal-qassis tal-post iddiskutejtu dawn in-nirien u l-kawżi umani tagħhom. Tidilna ftit dwar dan u l-interessi li jikkawżaw dan l-isfreġju? Dika malaj wieħed jirrispondi. Ħafna drabi dawn l-isfreġji jibdew fix-xfar tal-irħula. It-tieni allura ħafna drabi jkun hemm fix-xfar tal-irħula jkun hemm nies li għandhom l-art u nies li qed jaħdmu l-art dawn mhux l-istess, jiġifieri l-proprjetarji u l-bdiewa ħafna drabi u ħafna drabi il-proprjetarju sempliċement irid ikun ħaġa li magħrufa Malta di, il-proprjetarju irid jiżviluppa l-art. Issa, imma biex jitfa' l-bidwi l-barra u sebaħu darhom u tiela u nieżel, ikun hemm ħafna diffikultajiet. U però ħafna drabi waħda mill-affarijiet, il-modi kif dina issir, illi jistennew għal jiġi s-sajf. Fl-eqqel tas-sajf meta jkun hemm sħana u l-imkien dixfa, eċetera, xi ħadd biżball jagħti daqsxejn nar u normalment jinħaraq kollox, il-bidwi ma jkun jista' jagħmel xejn, il-proprjetarju jieħu l-art u mbagħad jara kif se jiżviluppa. Dik waħda. Hemm element ieħor li ħafna mill-artijiet u di elementi iżjed modern, riċenti, ħafna mill-artijiet bħalissa li qed jiġu użati huma fidej
kooperativi ta' zazax, eccetera, li jommu frott, u ħafna affarijiet oħrajn, zebbuċ, eccetera, eccetera. Daw ġew fidejhom għax ġew konfiskati bil-liġi minant indrangetisti mafjużi ġifieri magħrufa. U meta ġifieri daw ġew akkużati u kundannati 20 sena ħabs, eccetera, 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 u konfiski ta' tip. Issa, dawna intataw għal dawn l-affarijiet, però jekk mhux id-dranketisti għax ikunu ħabs, il-familji tal-indranketisti qatt ma jirrikonċiljaw ruħhom ma' dis-sitwazzjoni. Allura f'kull okkażjoni, u da saru ħafna okkażjonijiet u mhux dejjem bin-nar, pereżempju kien hemm okkażjonijiet fejn velenaw l-ilma, il-bjar biex meta saqqew il-frott mar kollu. Daw il-ħin kollu jaraw okkażjoni biex jaqirdu il-daw il-kooperattivi ta' żgħażagħ ħalli b'xi mod jew ieħor jekk meħdum xogħol ma joħod ħadd. U d-darba wkoll użaw in-nar huma. Jiġifieri f'dal-każ ta' das-sajf. Dawk huma. Mill-ktieb toħroġ il-komplessità ta' dan ir-reġjun u kif l-iżolament fiżiku u anke ekonomiku jiffurmaw il-ħajja tan-nies tal-post u anke dawk li jaslu li jitilqu. Il-għala fl-ejja msejħa Grekanika insibu numru ta' ghost towns, villaġġi abbandonati li sfaw mitluqa anke anqas minn 50 sen ilu. X'baqa' miegħek mill-inkontri li kellek tul it-triq? Right, mela. Il-problema ta' daw il-postijiet, d-darja tal-Grekanika, dawn huma irħula żgħar, maqtugħajn, però fuq kollox għandhom il-problema li qegħdin fuq terren diffiċli. Għaliex għandek sitwazzjoni li terren ċatt ma tantx hemm. Allora daw jikkultivaw fuq is-slopes tal-muntanji li jkun hemm. Issa, fix-xitwa ħafna drabi tagħmel xita qawwija. U meta tagħmel xita qawwija, jew iġġollok kollox, jew tifqalek pereżempju l-għalieqi u l-għalieqi jibdew niżlin bil-mod għal-wied, eccetera. Issa, kif se żżomm? Servizzi, skejjel, diffiċli, skejjel diffiċli ħafna. Servizzi ta' xi tabib u da kważi impossibbli. Dawn ikollhom bżonn jimportaw affarijiet, ma mhux kollox kemm kollhom affarijiet tagħhom stess. Again, jekk inti qiegħed mibni fuq xifer u hemm tista' tara ritratti fil-ktieb kif huma, malli x-xmara tinfaqa u tibda tiekol il-bażi fejn mibnija, x'jam, id-djar jibdu niżlin. Ara min se joqgħod hemm. Issa, fil-fatt, risposta hija xi ftit joqogħdu hemm. Għax meta mort fil-1972 kien hemm ftit nies. Meta mort 40 sena wara, xorta kien hemm ftit nies. Ma kien hemm ukoll ħafna nies li telqu u rranġawlhom post fejn joqogħdu fix-xatt fejn iktar sikur, però warahom ħallew xejn, kollox dejjem nieżel, eċetera. Issa qed tgħidli inti x'baqa' miegħek mill-inkontri li kellek fuq tul it-triq, f'dan it-triq ta' dal-postijiet fix-xitwa ta' 1972 mort hemmhekk kien baqa' ftit nies Gorillo do Ragudi, Ragudi dit-terminu Gorillo
tfisser sobborg. Rogudi itself kien xej ikbar minn Gorjoda Rogudi, kien vojt. Pero ftit il-fuq minnu kien hemm Gorjoda Rogudi. Sobborg tiegħu kien għad baqa' ftit nies. U jiena wasalt hemm fil-għaxija, kelli naqsam biex naqsam ix-xmara kelli jagħmel li pont wieħed li kien qed jagħmel pont għax il-pont ġimgħa qabel kien il-pont veru kien inkines mix-xmara. Meta wasalt hemm sibt għadna nitkellmu paxxa eċetera, mbagħad Faisal huwa billej għatlu ma jimpurtax ħammurna il-karabinier, kien dak għalli hawnhekk ma nafsaħ, hawnhekk jidħlu biss diskriminali nżommu hawnhekk, jekk kien diskriminali ma assolutament ma tibgħat ċans. Jena mort lura l-bar fejn kon qed nixorbu, għedtulhom ħares għal xejta ma se jkolli nitlaq nimxi għal bova li kien ħmerija ġifieri, kien 6 sigħat, 7 sigħat u kien fil-għaxija ġiġa. Għabes wieħed l-owner tal-bar għalli ma importax, għalli uqgħod fid-dar tiegħi. Għalli jien għandi dar in-naħa ta' fuq ta' Gorjoda Rogudi. Għalli mhux qed noqgħod hemm bħalissa, qed noqgħod ma' ħejja li għandu dar hawn isfel għax hemmhekk fejn għandi d-dar tiegħi l-art taw qed jiżviluppa farrett u mhux qed nisogħu noqgħod hemm. U tal-ħari u raqtem. Ma kienx ma ġewx farretti, u folgħu tlaqt. Issa, 38 sena, xi 12 sena wara, rġajt kon ġej naħa Aspromonte, nieżel ġo Gorjoda Rogudi. U kif nasal hemmhekk kien dalam nara mara u tfajla u għaraftu li kienu il-mara u t-tifla tal-persuna li da. Imma kienu t-tnej li bsim bil-vistu. Jina, saħħa u bajt għaddej. Meta wasalt isfera u fat fil-bar, saqsejt, għadhom ġejem mill-funeral ta' dak li żammek fid-dar. Jismu Sivilja kummu nksirt mblajt, ma sajda me xej. Pero 38 sena wara, rġajt ippruħu fl-istess post. Darba kont iġid preparat u meta wasalt Gorjoda Rogudi sibt dar f'stat tajjeb imma vojta u għed hawnhekk noqbel. U għattem billej, fil-ħodu tlaqt, s-soltu tela ma t-spiċċaqat għal poċis bubova. Kif kontila ġidvan u għatlu xajlift għalli sa' għamnek sejjerta. Għatlu ma bditt tala bħal di, ma ħaddi u għafni fej għot ħaddi ma għed jgħadmu fit-triq. Insomma, nitkalmu, għalli ġeqt tamelaw. Mux t-spiċċata, għonak meġaħat. Għadlukum nazzjoni xej sentimentali x'darba kon ġejt fi żminilu. Jaqbes wieħed minn daw il-ħaddim, raġel molaw. Għalli, jien kont it-tifel li ħadtek id-dar ta' Sivilja. 38 years qabel. Baqa ġemoħ, baqa jiftakar. Baqa jiftakar, ħarġu l-imbejt xorbu da, baj u tlaq. Dak it-tip ta' ħaġa. Tiġbor. Fost it-taqli f'dan ir-reġjun f'din is-sena fil-Kalabria seħ l-akbar ġuri fl-istorja riċenti tal-Italja. Infatti, kella timbena qorti apposta għal dan il-ġuri ta' numru ta' nies assoċjati mal-mafja lokali. Tul l-40 sena ta' żjarat, x'konsegwenzi reali tħoss u rajt li kellha l-kriminalità organizzata fuq ir-reġjun u l-iżvilupp tiegħu? L-ewwel ħaġa waħda. L-'ndrangheta mhijiex xi ħaġa li teżisti fil-Kalabria biss. Dik l-ewwel ħaġa.
ma mux għedna saġra l-elettricity fid-dinja kollha. Rafli minn Toronto u l-Kanada sa Melbourne l-Australja. U l-Arġentina u koll, eccetera. Dawul waħda. It-tieni hija dina li semmejt li għaw il-ġuri huwa x-xogħol ta' persuna li huwa x'naqbad ngħidlek l-imħallef prim tal-Kalabria, Nicola Gratteri, illi huwa strument determinat li jiddistruġġi jekk jista' jkun l-indrangheta. Però is-sajż tal-ġuri juri eżattament l-indrangheta għandha dawn nies illum l-indrangheta hija l-poter fil-traffiku tal-kokaina. Min hemm il-poter li għandha u l-flus li għandha u minn hemm. Wieħed mill-ċentri tal-traffiku tal-kokaina hija il-Freeport tal-Ġojja Tawro fil-Kalabria. Ġifieri għada fil-fatt iggranfata mal-iżvilupp bħal qed insemmu wkoll il-Kastannirien. Ġifieri l-istess ta' sajf. Għada iggranfata u diffiċli għax tista' tgħid li ftit politiċi hemm lokali u anki nazzjonali Kalabriżi li huma liberi. Ġifieri għada ta' min tibża minnha. Fil-bidu semmejna kemm il-bidla u l-iżvilupp fil-Kalabria iseħħ bil-mod, mentri f'Malta fl-aħħar snin l-iżvilupp qabad pass sfrenat. X'osservazzjonijiet tagħmel meta tqabbel dan l-aspett f'dawn iż-żewġ postijiet differenti? Differenza hija li l-ewwel nies hemm problemi differenti. Pereżempju Malta ma kien inaċċessibbli bħal area tal-Kalabria fejn għadhom joqogħdu n-nies u jridu allura żvilupp ta' ċertu tipu servizzi, eċetera. Dik l-ewwel waħda. It-tieni hija li kien hawn affarijiet xiebħu preċiżament fil-ċaqliq tan-nies. Malta fin-1960s u 1970 u użiet kien hawn ċerti movimenti nies telqu jew wara l-gwerra telqu minn hawn u ma ġewx lura iżjed minn mar il-Kanada, l-Amerika, l-Awstralja, eċetera. Il-Kalabria kien hemm movimenti qawwijin ukoll. Infatti illum l-iktar indrangetajiet qawwijin taħdem fost il-Kalabriżi mill-għan u postijiet bħal dawn ta' fuq. All right? Però il-kwistjoni hija li aħna mbagħad għandna problemi differenti. U l-problemi differenti huma li qegħdin f'ġirja waħda fej ir-riżorsi ta' dal-pajjiż assolutament qed jispiċċaw, qed jiżvintaw. Jekk tieħu l-art agrikola, jekk tieħu art xari, jekk tieħu siġar, jekk tieħu beaches, min jirdi parki għal-karab, min jagħmel il-dam, jisabu dam. Ġifieri aħna kif imxejna aħna għal raġunijiet li ovvjali għandna problemi differenti. Issa li qed nitfaċċaw huma l-iżjed problemi serji fej ir-riżorsi tagħna qed jiġu sparpaljati u ma jidhirx li hemm break. Edward, fil-qasir, għattajt ħafna żmien involut f'ħafna ġlietiet ambjentali kontra żvilupp mhux sostenibbli. Li ma tqis li l-akbar sfida ambjentali għal Malta llum il-ġurnata? Daħar mistoqsija vera fil-qosor jekk jogħġbok. Il-problema qed insemmi fl-aħħar mistoqsija, irridu innaqsu ir-rata li qegħdin nikkonsumaw l-affarijiet li għandna, l-affarijiet li l-art agrikola, ix-xari, il-beaches, kullimkien tarmek għat-traqat,
karozzi tenajn f'xarek assista taħrab l-awli. Il-fatt huwa li il-popolazzjoni żdiedet, issa ħu l-kwistjoni ta' Outline u ta' d-dajjes Tal-marina. Il-marina, l-istess. La spazju, la fl-art, la fuq il-baħar imkien. X'san għamlu bil-problemi tal-ilma. Rridu nġorbu, rridu nsaqqu, rridu nagħmlu hekk, eċetera. Dan jekk mussen nixbdu l-brejkijiet, il-biċċa xogħol, ma nafx fejn se nispiċċaw. Edward Malija, grazzi ħafna tal-li kont magħna fil-programm u nirringrazzjaw ukoll is-semmija tal-li tawna widen għal programm ieħor taħt il-qoxra. Inaqdu magħna bħalhom ġimgħa.